Minflok ma sema l-karba ta' kull min tkellem sissa dwar l-għaġla li bija jrid idaħħal il-liġi dwar l-użu tal-kannabis, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tħażab dawn l-istess entitajiet li għadhom qed jistennew li l-Gvern jindirizza it-tħassib tagħhom. Fil-ġimgħat li għaddew kemm entitajiet bħal Caritas Malta kif ukoll unions u minħaddem qalu li l-Gvern ta' Robert Abela qed jaġġel biex idaħħal din il-liġi fost diversi mistoqsijiet li jħossu li għadhom mhux imwieġba. Liġijiet bħal dawn huma liġijiet li ovvjament ħajkollhom impatt soċjali. Allura f'dak il-każ qed nisħu li ikun hemm kawtela kbira fil-mod kif jiġu introdotti liġijiet li jistgħu jkollhom effett fuq is-saħħa pubblika, fuq is-saħħa mentali u fuq anka l-produttività tal-pajjiż. Kull min ipparteċipa wara tħassib serju tiegħu fir-rigward ta' nuqqas ta' riċerka, ġifieri jidher li m'hemmx riċerka x'se jkunu l-effettiv tagħha mhux bħala fil-kontroll assolut tal-persuna, manka wkoll l-effett li jista' jkun hemm fuq il-produttività. Iżda mistoqsi dwar dan fuq il-Midja Laburista, Robert Abela dawwar il-kanuni fuq dawn l-entitajiet minflok ma' umilment ammetta li qed jaġġel għax-ġejja l-elezzjoni ġenerali. Xi ħaġa li litteralment ma stajtx nifhimha kif meta kellek public consultation formalment li kienet imnedija u kellna 350 entità u persuna li tagħti il-kontribut validu tagħhom. Dwar din il-liġi Abela tkellem dwar il-kunċett ta' dekriminalizzazzjoni li l-Parlament ilu 6 snin li vvota favorija b'mod unanimu. F'din l-istess intervista Abela jnaqat mal-kantalina tal-Ministru qrib tiegħu Ian Burch li qed jipprova jagħti x'jifhem li jinawgurat żona f'Taqali li fil-verità sarilha biss xogħol ta' restawr wara li spiġġat żdingata għax inteżiet mill-Gvern Laburista. U dwar il-pandemija, il-Prim Ministru qal li qed jindirizza tħassib tal-varjant il-ġdid tal-COVID-19 billi għala il-wasliet minn pajjiżi Afrikani fejn hu maħsub li beda l-varjant. Madankollu issa li dan il-varjant affettwa wkoll diversi pajjiżi fosthom fl-Ewropa, il-Gvern jidher li m'għandux idea x'se jagħmel aktar biex jikkontrolla li dan imiss il-Gżejjer Maltin. Sa dan it-tant fuq l-istazzjon Laburista, Robert Abela għażel li ma jgħid xejn dwar l-esplużjoni fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi u ma ndirizza bl-ebda mod il-pjaga tal-oli tal-ħajja li kull ma tmur qed tkompli tolli rasha.